Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Għaddejjin b'ritmu tajjeb ħafna xogħlijiet fuq żona ġdida ta' rikreazzjoni li tinsab fil-qalba tal-Birgu b'dan l-ispazju miftuħ mistenni jinfetaħ għal pubbliku fis-sajf li ġej. Dan tħabbar waqt żjara li għamlet f'din iż-żona il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli. Dan l-ispazju ta' 9,000 metru kwadru qed jiġi trasformat fi spazju sigur li se jkun maqsum f'żoni ta' rekreazzjoni differenti fosthom żona għal picnics, bandli u park għal klieb. Ix-xogħlijiet qed isiru minn Green Surf fih dan il-Way Surf. Il-kap eżekuttiv tal-Way Surf Richard Bilokka spjega dwar dak li għaddej. Hawnhekk qed isiru xogħlijiet minn Green Surf, xogħlijiet importanti fejn spazju li sa ftit żmien ilu kien mitluq ser ikun qed jingħata lura lin-nies erja ta' madwar 9,000 metru kwadru fejn il-familji ħajkunu jistgħu jiġu igawdu ambjent nadif, ambjent sikur, ambjent aħdar viċin id-djar tagħhom. Il-Ministru Dalli qalet li dan il-proġett qed isir b'investiment ta' €900,000 u semmit kif dan se jipprovdi kwalità ta' ħajja aħjar l-residenti tal-Kottonera komplementat bi spazju aħdar ieħor f'Bormla. Ix-xogħol għaddej u għaddej b'ritmu maġġel biex minn hawn ftit ieħor inkunu nistgħu niftħu dan il-park għall komunità tal-Birgu il-madwar u għal dawk kollha li jżuru dawn l-inħawi. F'kummenti li għadda, is-Sindku għall-Birgu John Boxall laqgħa dan l-iżvilupp. Proġett ta' 9,000 metru kwadru minn post abbandonat se jiġi gawdut minn kulħadd, mhux minn residenti tal-Birgu biss, imma minn nies kollha ta' dawn l-akwati.